Iċ-ċentru tas-saħħa tar-Rabat reġa' fetaħ il-bibien tiegħu wara li fl-aħħar xhur ġie modernizzat. B'investiment ta' 450,000 euro, iċ-ċentru tas-saħħa se jkun qed joffri servizz ta' kura primarja. Dan iċ-ċentru tas-saħħa ġie magħmar ukoll bi klinika għad-dijabeti. Waqt żjara li għamel f'dan iċ-ċentru, il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia qal li s-sena li għaddiet l-aktar servizzi li kienu mfittxija kienu appuntamenti mat-tobba li jservu f'dawn iċ-ċentri tas-saħħa. Fil-fatt matul is-sena 2013 iktar minn 1.5 miljun persuna ingħataw xi forma ta' servizz miċ-ċentri tas-saħħa. Għalhekk il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia qal li huwa importanti li s-saħħa kura primarja fiċ-ċentri tas-saħħa. Nemmnu ħafna li jekk tissaħħaħ dan il-livell ta' kura u ta' ħarsien u ta' promozzjoni u ta' prevenzjoni, mela anke dak il-problemi li hemm ġo Mater Dei jittaffu. Imma u iktar minn hekk inkunu nħarsu l-vera well-being taċ-ċittadin Malti Bawtix. Il-Ministru Godfrey Farrugia ħabbar ukoll li fi ftit tax-xhur oħra se jsir xogħol fuq iċ-ċentri tas-saħħa fil-Furjana u Fraħal ġdid biex dawn ikollhom iktar faċilitajiet u se jkunu magħmra b'apparat ġdid. Dan l-investiment f'apparat se jkun iffinanzjat minn fondi Ewropej u se jlaħħaq is-somma ta' €1,000,000.